paċi u ġejt ħbibti għaj. Nittama li tinsabu tajbin u f-sakitkom, ftitilu għadu kem kena ftit borra, l-ewwel borra tal-istaġun hawnhekk ġewwa l-eċelle ta' Cortona. Ħbibti għaj, dan il-ħadd, tliet ħadd ta' matul is-sena, sejrin naraw kif Ġesù huwa preżentat bħala id-dawl, id-dawl tad-dinja. Infatti, fis-salm responsorjali, aħna sew wieġbu l-mulejgu d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. U minn xi saj salvana? Saj salvana minn qalb mudlama, minn qalb li tfittex id-dlamijiet tad-dnub. Dik il-qalb li meta tkun fid-dlam ma tistax tikseb ħelsin sħiħ, ma tistax tgħix sewwa, ma tistax tgħix fil-paċi ta' Alla, ħbib tiegħi. Dan id-dawl jista' jiġi għandna permezz ta' dawk ta' madwarna, permezz ta' nies li diġà qegħdin jgħixu u jgawdu dan id-dawl tas-sew sabiħ, ħbib tiegħi. U tiskantaw kif dan id-dawl jasal għandna minn persuni li ma nistennehomx. U sa nagħtikom prova ħbib tiegħi. Niftakar darba fost l-oħrajn kien hemm wieħed raġel li kien ivvizzjat bl-inbit, bl-alkohol. U dan meta kien jixrob kien jerġa' lura d-dar u kien jinfex fajjat u swat lil mara. Imma darba fost l-oħrajn bħas-soltu ġi lura mix-xorb id-dar u beda jgħajjat u jirrabja u jsawwat lil mara. F'daqqa u l-ħin kien hemm it-tifla tiegħu li kellha appena 6 snin. Marret fuq il-papa tagħha u qaltlu papa papa dak dar fuq arrabjat kien sajfaqħiela u qaltlu minnu fih papa inti se taqtol lill-mami tiegħi u dak il-ħin waqaf zobtu. Niżel idejh, mar jinħasel u daħal fis-sodda. Però dak il-lejl ma seta jorqod b'xejn. L-għada fil-ħodu minnu fih qam u mar il-Knisja sab patri u għamel rara ta' vera. U mhux talli għamel il-rara, talli wara mar jagħmel appuntament biex jagħmel il-programm f'dik il-għaqda li tgħin lil dawn li huma vvizzjati fix-xorb fl-alkohol biex joħorġu minn dan il-vizzju. U mhux talli hekk biss ħbib tiegħi, imma talli mar ukoll għand counselor biex jgħinu ħalli jkun jista' jara kif iġib ruħu mal-mara u mat-tifla. Ħbib tiegħi, qed taraw dik it-tifla kienet ta' dawl għall-missiera. Imnalla dik it-tifla qaltlu dak il-kelmiet sempliċi għax ġabitu f'sens ieħ, ħbib tiegħi. U waraw dak id-dawl ta' Ġesù li ħareġ minn fhom u l-qalb ta' dik it-tifla ċkejkna propju dawwal il-qalb li kienet fid-dlam ta' dak ir-raġel. Ħbib tiegħi propju dan huwa l-messaġġ prinċipali. Ġesù ġew fid-dinja biex ixandar kif sejrin nisimgħu, ixandar is-saltna ta' Alla. U s-saltna ta' Alla hija din, qalb ġdida, ħbib tiegħi. Is-saltna ta' Alla huwa l-istess Ġesù li ġie fid-dinja biex jagħtina raġuni għalfejn ngħixu u għalfejn immutu, biex jgħallimna ngħixu ta' nies, ħbib tiegħi. Jekk nagħmlu dan ħbib, il-mulej jagħtina ħafna slim. Tislijiet ħbib tiegħi minn dan l-eremitaġġ tal-eċelle ġewwa Cortona l-Italja. Paċi u ġid fil-waqt nixtieqilkom, kull barka u risq fil-mulej. Kunu mbirkin, ħbib.